Xufier ta' kowc ta' 38 sena minn Ħaddingli jinsab fil-periklu tal-mewt wara ħabta head-on ma' trakk. L-inċident seħħ l-erba' għall-ħabta tas-sagħtejn u 20 ta' wara nofsinhar fit-triq it-tela tal-Oqba in-Naxxar, it-triq li tagħti minn ħallija lejn l-iskejjel li hemm fin-Naxxar. Jidher li l-kowc kien nieżel lejn ħallija bit-trakk misjuq minn raġel ta' 46 sena mill-imtarfa ġej mid-direzzjoni opposta bil-ħabta li sseħħ f'parti d-dejqa ta' din it-triq. Fuq il-kowc kien hemm madwar 26 student mill-iskola sekondarja tan-Naxxar waqt li kienu fi triqthom lura lejn id-djar tagħhom fl-akwati tar-Rabat. Mad-daqqa inkiser xi ħġieġ tal-kowc b'konsegwenza li 9 studenti sofrew xi griehi. Fost il-post issejħu diversi ambulanzi b'5 studenti jittieħdu fl-isptar ma' tedej u 4 oħra fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta għall-kura. Ix-xufier tal-kowc inqabad fit-tifrik u fuq il-post kellhom jissejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili. Huwa permezz ta' apparat opposta li ż-żewġ vetturi inġibdu lura sabiex bekk seta' jinħareġ ix-xufier u ttieħed l-isptar b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Għal dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Giovanni Grixti li ħatar diversi esperti biex jassistuh fl-inkjesta. It-triq ingħalqet għat-traffiku sakemm tlestew l-investigazzjonijiet. Għadd ta' ġenituri marru fuq il-post ma li semgħu bl-aħbar hekk kif qamet kommozzjoni sħiħa.